Bħal kull ħaġa oħra s-sajf jinsab lejn tmiemu u xejn ma jimmarka iktar tmiem dan l-istaġun mill-bidu tas-sena skolastika ġdida. Hekk kif mill-ġimgħa d-dieħla bosta tfal jibdew sena skolastika ġdida, il-ġenituri jibżgħu li jġibu tfal fejn il-baħar għaliex jibżgħu li jieħdu xi xemxata u jitilfu l-ewwel ftit ġranet ta' sena skolastika ġdida. Madankollu llum hekk kif it-temp ippermetta, bosta ġenituri ħadu ċ-ċans li jgawdu l-aħħar qatra tas-sajf u jiġu hawnhekk fuq xi bajja madwar Malta. Flimkien mad-dilettanti tad-dajes li gawdew il-baħar kalm qabel jibda l-maltemp, fuq il-bajjiet kien hemm ukoll tfal u żgħażagħ li kienu qed igawdu l-aħħar ġurnata fejn il-baħar qabel isibu ruhom lura fuq il-bank tal-iskola. Bosta kienu kuntenti li wara sajf igawdu u jixxalaw, issa se jiltaqgħu lura ma' sħabhom u mal-għalliema. Madankollu kien hemm oħrajn li s-sajf kien staġun bħal l-oħrajn u li għalihom il-ħajja se tkompli b'mod normali. I went to a hotel. Għaw ferħan li ħatibda l-iskola. Rrit inkun nafna ħajkun il-teacher ġdid tiegħi. Il-ħbib tiegħi sa jkunu fil-klassi tiegħi jerġgħu. Morna l-baħar. Morna l-barbecue. Morna l-barbecue. Nilabu bir-ramel. Nilabu bir-ramel. Is-sajf qattajtu summer job għaw issa ma l-iskola nibda dana biex nibda nistudja u hekk issa levels u hekk. Xi speċjali? U issa kif qed tħares li sena skolastika ġdida? U levels mhux ħanamilhom, sejran l-LP. Bħal ħarsa ta' ġuvni u tfajla wara li jagħtu l-aħħar bewsa lil xulxin qabel jitbiedu għal tul ta' żmien, hekk ħarsu tfal lejn il-baħar li issa qed iħarsu lejn l-avventura skolastika li jmiss u jistennew b'entużjażmu l-istaġun tas-sajf li ġej.